Għall-laqgħa qasira ta' kwarta li għalihom kellu jattendi l-Grupp Parlamentari Laburista kollu u li matula kienu imħeġġa biex ikunu preżenti għall-attività politika tal-ħadd li ġej, naqsu milli jitfaċċaw qatt ta' ministri fosthom Carmelo Abela li għattini darba fi ftit xhur reġa' sapruħu f'kontroversja. Ma tfaċċawx ukoll Edward Zammit Lewis, Byron Camilleri, Michael Farrugia u Jose Herrera. Robert Abela li deri sabbat il-biba tal-karozza kif ra l-Krutana quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista spiċċa giddeb lilu nnifsu dwar in-negozju li għamel bisħab ma' Christian Borch li jinsab akkużat b'numru kbir ta' reati kriminali serji ferm. Naħdmu mill-ħidma importanti Ħadd li kont sħab fin-negozju ma' Christian Borch? Mu veru xejn. Ħadd li kont sħab? Assolutament. Kien hemm sitwazzjoni fejn kelli konvenju se parti minn konvenju ta' proprjetà u kien ġi ċedut favur waħda mill-kumpaniji tiegħu. Ġbien kelli semma persuni oħrajn ġo ta' konvenju ta' proprjetà u kien ġi ċedut favur waħda mill-kumpaniji tiegħu. Wara li giddeb dak li qalu stess 4 tiem qabel, Abela ma weġibx jekk tax spjegazzjoni dwar dan l-aħħar skandlu li sħabu tal-grupp parlamentari tiegħu. Għaliex fil-xkilkom daqshekk dawn id-dettalji. Nibqgħu nagħmlu il-ġid tan-nies. Prim Ministru, tajt spjegazzjoni tal-rabtiet li għandek ma' Christian Borch? Intant il-membri tal-Grupp Laburista ma kienu komdi xejn iwieġbu dwar ir-rabtiet li għandu il-Prim Ministru Robert Abela ma' Christian Borch. Il-Prim Ministru kellimkom dwar ir-rabta li kellu ma' Christian Borch? Għandkom rabtiet ma' Christian Borch? Għaliex ma tix twieġeb, onorevoli? Il-Ministru ta' risposti kollha. Le, ċara ma'kom ir-rabtiet tiegħu fil-negozju, allegat negozju? Il-problema biex twieġbu għajt. M'għandix kummenti. Għaliex qed taħarbu mill-mistoqsijiet dwar Christian Borch? Kellimkom dwar ir-rabta li kellu ma' Christian Borch? Kelmu ħafna affarijiet mal-Prim Ministru ta' ma mhux ngħidhom lilek. Inti kellek rabta ma' Christian Borch? Onorevoli, il-Prim Ministru fehmkom naqra x'kienu rabtiet tiegħu ma' Christian Borch? Inti bħala Ministru ta' dan il-Gvern, komdu l-Prim Ministru tiegħek għamel negozju, kien sħab fin-negozju, allegat kriminali li kien reċidiv. Il-Prim Ministru għadda l-kummenti tiegħu u jien għaddejt tiegħu wkoll. Inti komdu. Komdu ġifieri. Nerġa' ngħidlek, il-Prim Ministru għadda l-kummenti tiegħu jien għaddejthom. Komdu ġifieri bil-Prim Ministru li għamel negozju jkun sħab fin-negozju ma' allegati kriminali. Kien hemm iżda min ħassu komdu jiġġustifika lil Robert Abela u kien hemm min kien kapaċi biss jagħti tweġibiet pwerili u li jkomplu jikxfu kemm il-Ministri tal-Labor kibru fl-arroganza. Inti kieku tagħmel negozju ma' allegati kriminali. Bil-Prim Ministru. Inti tagħmel negozju ma' allegati kriminali. Għatlek jiena komdu bil-Prim Ministru. Meta għal kontinwità Robert Abela li tifisser rabtiet bil-qrib ma' allegati kriminali wkoll. Għana fejn il-karozza. Ifimni, li persuna tagħmel negozju mhux reat, ġifieri Ma' allegati kriminali ta' miskuta, ma' allegati kriminali. fuq persuna li tagħmel negozju assolutament ma nifhimix. Issa nibatlek ir-risposta bid-drone ta' Kristina Majra, Net News.